X'ħin konna meħlusin rafna li l-gżira kien jisimha Malta, n-nisem u rewna tjubija li ma bħala. Ġabruna u qabdu nar minħabba x-xita li kienet laħqet u l-bart. Klim li jinsab fl-atti tal-Apostli. Kull Malti kiber jisma l-istorja tan-nawfraġju ta' San Pawl. Storja li bħala tifkira tagħha hemm l-istatwa ta' San Pawl fuq il-gżejjer li jġibu isem l-istess qaddis. L-istatwa se tkun restawrata grazzi għal ftehim bejn l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu u din l-Art Ħelwa. Ftehim ta' massimu ta' 15,000 euro fondi. Dan tħabbar kif il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zammit Lewis kien preżenti għal ftehim f'indirizz lil mezzi tax-xandir ripittori ta' Winjakur. Infatti tħabbar ukoll li f'Settembru se jsir ir-restawr ta' dan it-torri li jmur lura għall-1609 permezz ta' fondi Ewropej. Dan bħala parti minn proġett USA fuq il-promenad li jwassal għat-torri. Sorpriża ħelwa għal dawk li kienu qed jaħdmu fuq dan il-proġett waslet meta nkixfet beach post li kienet tintuża fl-antik. Il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zammit Lewis fakkar li l-inħawi ta' San Pawl il-Baħar għandhom relevanza kbira mhux biss għat-turiżmu iżda l-ekonomija nazzjonali. Il-gżira ta' San Pawl ilha diżabitata minn mindu l-uniku bidwi li kien hemm telaq minn fuq il-gżira u abbanduna l-eliq tiegħu snin ilu. Forsi għalhekk toffri faxxinu kbir għat-turist li jiġi Malta ċan għal xi ħaġa differenti. Simon Mizzi minn din l-Art Ħelwa spjegat li l-istatwa ta' San Pawl għandha tifsira speċjali għaliex hija t-tielet darba li l-volontiera tal-organizzazzjoni se jkunu qed jaħdmu fuqha. Kien hemm drabi meta l-istatwa saħansitra kellha titneħħa kollox tinġar Malta għar-restawr u terġa' tittieħed fil-gżejjer ta' San Pawl. Jekk titla' fuq il-bejt tat-torri ta' Winjakur, issib veduta mill-isbaħ ta' dawn il-gżejjer. It-torri, esposta l-elementi u salvat mill-qerda minn din l-Art Ħelwa, kien iħares lil flotta tal-Ordni tal-Kavallieri meta kienet tidħol għalkemm fil-bajja ta' San Pawl, filwaqt li ma kienx iħalli torok jinżlu hemmhekk.